8 santwarji tal-annimali f'Malta għawdex jingħataw donazzjoni ta' massimu ta' 5,000 euro kull wieħed. Dan minn fond ta' 50,000 euro li twaqqaf mill-Gvern sabiex jgħin lis-santwarji fl-operat tagħhom. Donazzjoni li ntlaqat b'mod pożittiv mir-rappreżentanti tas-santwarji. Din id-donazzjoni tfisser ħafna, aħna applikajna għal mediċina u vet bills u din id-donazzjoni ħattejna ħafna biex ma nibqgħux bidju mal-vettijiet u nkun nistgħu ngħinu iktar l-annimali tagħna. Għalina hija donazzjoni kbira tajba ħafna, l-ispejjeż tas-santwarju dejjem ġejjin. Aħna kull ma il-flus li ndaħlu huwa dejjem mill-ġenerożità tal-pubbliku, ġifieri somma bħal din żgur li ħatejna fil-mediċina, fl-ikel tal-klieb u fli jkun hemm bżonn li jkollhom bżonn. Iżda minn barra l-għajnuna finanzjarja s-santwarji għandhom bżonn aktar volontira. Għandna bżonn ovvjament is-santwarji huma mmexxija minn volontira, ġifieri dejjem għandna bżonn volontira. Għandna bżonn ukoll il-pubbliku jkun iktar konxju fuq il-moħqrija l-annimali u ma nabbandunawx daqshekk l-annimali. Il-problema tal-volontarjat dak dejjem nieqes mis-santwarju, kull ma nkunu xi 2 jew 3 kuljum ma mit-kelb, tista' timmaġina jkollok kelb id-dar ukoll dak li jkun jgħidlek hemm fih xogħol, aħseb wara mit-kelb. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodrik Galdes faħħar il-ħidma tas-santwarju b'risq l-annimali abbandunati u għalhekk tenna l-appoġġ tal-Gvern. Din hija miżura tal-manifest elettorali fejn il-Gvern kien wieħed li joħloq fond apposta biex is-santwarji tal-annimali u anke l-NGOs ikunu jistgħu japplikaw taħt skema u jingħataw l-għajnuna finanzjarja biex kun hemm sostenn għall-ħidma tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li bħala parti minn proċess ta' ristrutturar, id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali beda jopra fil-Gżira Awċija fl-aħħar ġranet.